Il-Gvern mistenni alloka numru ta' artijiet proprjetà tal-Istat li jinsabu f'żoni ta' żvilupp imferxin f'mill-inqas 7 lokalitajiet biex minflok jibnew jiġu konvertiti f'aktar spazji pubbliċi miftuħin attrezzati biex jitgawdew mill-poplu. Dawn se jingħaqdu ma' sensiela ta' proġetti oħrajn simili li diġà qed jitgawdew jew huma mwedin li jsiru. Dan tħabbar mill-Gazzetta Kulħadd fl-aħħar ħarġa tagħha wara li l-Prim Ministru Robert Abela l-ġimgħa li għaddiet żvela fil-Parlament li nbeda proċess biex jiġu identifikati artijiet tal-Gvern biex minn plot żbojta jsiru spazji miftuħa b'ambjent sanu sigur li jitgawda mill-familji. Dawhekk dal-artijiet li jiswew qed nitkellmu l-eventwali ħsieb mhux biss li morru għal artijiet li jiswew 20 ta' miljuni, ma li nkomplu nżidu artijiet li għandhom tista' tgħid miljuni ta' euro ta' valur fis-suq. U flok nibnuhom hemmhekk se nkunu qegħdin nagħmlu proġetti ħodor u ambjentali fuqhom li jkunu jistgħu jiġu preservati għal poplu tagħna sabiex il-familji tagħna fil-weekend wara li spiċċaw ix-xogħol ikun jistgħu morru mal-ħbieb tagħhom mal-familja tagħhom u jirrikrejaw ruħhom fihom. Il-Kulħadd ħabbret ukoll l-Awtorità tal-Artijiet b'kollaborazzjoni mal-Ministeru għall-Ambjent identifikat mill-inqas 7 żoni li jvarjaw fid-daqsijiet iżda komplessivament jaqbżu 15,000 metru kwadru. Mill-informazzjoni tal-Gazzetta jirriżulta li l-valur tal-artijiet ilaħħaq għal aktar minn 21 miljun euro fis-suq tal-proprjetà kemm il-darba l-Istat jiddeċiedi li jikkummerċjalizzhom. Dawn jinsabu f'diversi nħawi tal-pajjiż u fost dawn il-Kulħadd issemmi l-Mellieħa, San Ġiljan, Ħalluqa u Ħalkerkop. Dawn issa mistennija jingħaqdu ma' spazji oħrajn f'żoni urbani li diġà ġew ikkonvertiti mill-Gvern fl-aħħar xhur jew jinsabu fil-proċess biex joffru spazji fejn ikunu jistgħu qattaw ftit ħin liberu l-familji. Minn barra hekk il-Gvern diġà mbarka fuq il-Pjan Nazzjonali ta' 700 miljun euro imwiegħed fil-Manifest Elettorali Malta flimkien biex żoni mdaqsin urbani jiġu konvertiti għall-istess skop. Fil-fatt diġà bdew il-proċessi għal ħolqien ta' Victoria Park fil-qalba ta' Raba Tawdex, proġett ieħor fil-qalba ta' San Ġwan u dak flok iż-żona mitluqa fil-konfini ta' Bormla li se tiġi konvertita fi ġnien u spazju miftuħ imdawwar bi struttura tipika Maltija u żewġ solari ta' parkex taħt l-art.